Iż-żieda fl-ammont ta' turisti li żaru Malta f'Novembru li għadda kienet waħda straordinarja. Meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet żdiedu b'24% it-turisti li jażlu Malta. B'kollox f'Novembru ġew Malta 142,711 turist, fil-maġġoranza assoluta tagħhom qalb-tala. Mill-istatistika jirriżulta li għalkemm il-maġġoranza tat-turisti 63.8% għadu fi stabiliment ta' akkomodazzjoni kollettiva. Bħal ngħidu aħna lukandi, kien hemm żieda qawwija ta' 25.8 f'dawk li jażlu akkomodazzjoni privata. B'siti elettroniċi li nħolqu għal dan il-għan iżidu fil-popolarità. F'Novembru t-turisti nefqu f'Malta iktar minn 100 miljun euro. Ir-riżultati għal dan ix-xahar kienu diskritti bħala rekord għal kull żmien f'Novembru mill-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. B'hekk fl-ewwel 11-il xahar tas-sena li għaddiet pajjiżna ra kważi 1,900,000 turist, 9.4% iktar mis-sena li għaddiet. Dawn nefqu biljun 650 miljun euro.